għanna program passoltu minn li daqs bajda. Jina fil-fatt għandi miħaj mistiden daqt il-laqqom miħaw persuna verament interessanti. Pero rrit najdilkom ukoll li intkom tistaw iżommu kuntat manna permezz tal-pagġna tal-Facebook, permezz tal-email, permezz tal-SMS, kollha numri u dettalji li se jtilgħu fuq l-iscreens tagħkom. Ġifieri tiddejqux tikkomunikaw magħna. Anzi, jina nissuġġerilkom ukoll li tafsu like u share fuq il-page tagħna għandi xi ngħid għaliex hemmhekk intkom tistgħu terbħu prodotti tal-Matis kif ukoll tistgħu terbħu photo shoot, photo session darba fix-xahar ser terbħu tiġu biċ-ċans terbħu photo session ma' James Gallia, fotografu żagħżugħ ser nkunu qegħdin nagħtukom din l-opportunità wkoll biex jekk tafsu like u tafsu share tkunu tistgħu terbħu din il-photo session. Irrid ngħid illi l-ħażin huwa ħażin u m'hemmx dubju fuq dan. Il-bieraħ rajna li waqt li kien hemm membri parlamentari marru jagħmlu viżita biex jaraw x'qed jiġri fil-ċentru ta' detenzjoni ġewwa ħalfar, kien hemm il-ġlied, kien hemm ir-rights, kien hemm bżonn ta' użu tal-pulizija li hawnhekk insellmilhom tal-ħaddiema ta' detenzjoni kif ukoll tas-suldati. Lu ħażin huwa ħażin, m'hemmx dubju fuq hekk. Però għaw it-tajjeb ukoll, għaw persuni illi huma kienu kol f'detenzjoni imma irnexxielhom u bil-mod il-mod qed jirnexxielhom igawdu ukoll mit-tajjeb mill-ħafna tajjeb li nagħtuhom aħna l-Maltin. Fil-fatt miegħi għandi lil Ibrahim. Ibrahim, how are you? I'm okay. You're okay. Thanks. Ibrahim, sen kuna nitkellem miegħu bl-Ingliż, però sen ħalla daqsxejn ġifieri minn minnu forsi dilettanċ da xej ek tal-Malti jgħal għabti t-widnija sen ħawa da xej il-lingwa biex nkun nistaw nikkomunikaw ma' Ibrahim. Ibrahim, about a year and a half ago, you left your country. Is that right? Yeah, no, I And leave. Where did you leave from? I come from Sudan. You came from Sudan? Yeah. And you came from Sudan because you had relatives who are Eritrean, is that right? Yeah, I was born in Sudan, our family is from Eritrea. Your family is from Eritrea? Yeah. But and I was born and grew up in Sudan. And you grew up in Sudan. Yeah. And the people over there did not accept you? Because I have not any document. I'm an undocumented man. All right. That's why I have a talent. I was champion in Sudan, but I can't continue in my profession because of my document. I have no travel document or nationality or anything. Ibrahim, mandux ma kellux dokumenti, ma setax iżviluppa talent. U se nitkellmu għaliex x'inhu dan it-talent. And Ibrahim, what happened then? You left your country and you traveled. How did you arrive in Malta? No, I first you went from Sudan to Libya. To Libya. To Libya, yeah. To Libya. Yeah, 2012 I arrived from Sudan to Libya. To Libya. Mela mort mi Sudan a Libya, but and then you went to Tripoli, right? Yes, to Tripoli. You went to Tripoli. Yeah. And then from Tripoli you came to Malta. Yeah. On the boat. On the boat. August 27, 2012 I arrived from And this Libya. Is the boat that you were on. Yeah. So when you left Libya, you didn't go on a big boat and then you changed to a small boat. Meta kien il-Libja ma qlibx da iżda ġina hemm ħafna li jaħsbu li jiġri hekk ukoll. Forsi jiġri hekk, ma fil-każ ta' Ibrahim ma li jidher ma ġarax hekk. So you came on that dinghy, on that inflatable dinghy, right? Yeah. And how many people were there on it? I think 74 people. 74. And five pregnant. Five pregnant women? Woman, yeah. And you spent there more than 3 days. 3 days? 3 days in the sea. Yeah. On the sea? Yeah. And you do not know how to swim, is that right? I don't know how to swim. I never tried in my life. Hmm. I can run only. You can run only. Yeah. No, you can do more things than that. But you can't swim. Ma tistax tom. U sal-lum Ibrahim għadu jibża mil-baħar. Għadu għatandu trauma li jibża mil-baħar. You are still afraid of the sea, right? Yeah, I'm afraid still now. Even till today? Yeah. And then you arrived Because when I remember, I feel bad. You know, when you I remember bad. The sea, yeah, I you feel bad. Sick. Yeah, I feel sick. The first time in my life I get in the sea. It was the first time. L-ewwel darba li daħal ġo dgħajsa. Yeah. Because when I think the way it was a good way, like illegal, you know. Uh-huh. But if I know by boats, I never tried to do that. Okay. All right. Ibrahim, and then you arrived in Malta and you spent a month and
1 month, 4 days. And 4 days. In the prison. You are counting them in the, yeah, in the prison, in the detention, right? Detention, half hour detention, yeah. And how was that? Was it tough? Was it? Yeah, because it's my first time I get in the detention. I was feel bad. You know, still, I get stressed, you know. If you think about it, you get stressed. Yeah. Did you meet a youngster for detention? That time is my first time in prison. I never get before. And when I get in the prison, I can't, because I, when I was in Sudan, I ran always. And you are always running? Yeah. In the station, they have not place. It is very closed place. Okay. And you have one time, 1 hour per day, sunshine program only. I did my training in that time only, you know. Kellu sija biex jagħmel il-training biex sija biex joħroġ barra. Sa ħalli nagħmilha ċara hawnhekk. Jien personalment għandi problema bid-detenzjoni, jiġifieri li meta jiġu l-immigranti regolari Malta jitqiegħdu ġo detenzjoni. Però mhux qed nitkellmu fuq hekk, qed nitkellmu fuq kif qed iħossu persuna. Jiġifieri nifhem li forsi m'hemmx soluzzjoni oħra issa ma nafux b'soluzzjoni oħra, imma l-verità hija li din tħalli impatt kbir fuq il-persuna. Jiġifieri jien mhux qed nipprova ngħid isma' dak huwa tajjeb u dak huwa ħażin. Forsi ġarba niddiskutu da suġġett, imma l-verità hija li inti f'daqqa waħda hija ġo detenzjoni su ħabs li tista' toħroġ għal ftit ħin u persuna se jistressja ruħu. Ġifieri dik hija l-inkwiet li jien għandi, l-impatt li jkollha fuq. But Ibrahim, then you went out of detention and you started using your talent in Malta as well. Yeah, I started with the St. Patrick Athletics Club. Yes, St. Patrick's. Yeah. Okay, which is a very, very good athletics club and you already we're showing talent. In fact, last year during the half marathon, they used you as a pace setter, right? Pacemaker, yeah. Pacemaker, yeah, all right. I would need a pacemaker if I do the half marathon. But yeah, a pace setter. Okay, so you make the pace. Ġifieri dan huwa sistema li tintuża fl-atletika. But this year you won the half marathon. Yeah, this year I win half marathon, but by 15 days, 2 weeks training program only. Just 2 weeks two of week a training only. Program, yeah. Because you have a bit of a health difficulty, yeah. And you only had to. So you did, and you did a very good time. Yeah, with stomach pain, you know? Yeah, with stomach pain. Yeah. So, yeah, but anyway, even because with the first thing I did 31. It is if I did 31, yeah. The second I can do 30. That means okay. Generally I can do. You can improve your times. Yeah, 104, 105. And these are the trophies because there is this trophy, the Vodafone Malta Marathon Male Team Half Marathon. So you won the team as well, yeah. The team, and that is your the fact that you won. And there are the medals that the athletes of the marathon yeah. got. This one is the last year. This one last year, and the square one, the year. Rectangular one, is of this year. And you are making an appeal. Your appeal is, I want to develop my skills. I want to develop my training, yeah, my athletics. Yeah, I want to develop my training. But you have to prove your training. Yeah, but I can't. It is now limited, you know, because I have not any capital for that training. You don't have any money to help you with the training? Yeah, even material, I have not any material. I run without material, even. You don't run with special equipment or whatever you need? Yeah. You need even help with it's not complete for, you know, if... Okay. Now, just I run for win, only for club point. And I don't like forget my talent, that's why I make... Okay. But if I get one person... All right. I don't know, from Malta, from Italy, from... America, any country, if they help me and they make me full sponsor, and if I continue my training, okay. I can break world record. All right. Because I asked you to come here. We asked you to come here because you passed through a lot of challenges. Yeah. Addejt minn ħafna difficultajiet, but you also have dreams. Yeah, I have a dream. That's and why. The dream is that you become a professional athlete. Yeah. And I would really like to wish you the very best so that you can manage to attain the dream. Yeah, and sure. I hope us Maltese help you in the dream as well. Jekka sure. Uxat li stai support ya lil Ibrahim Shimot yaw yihor, yam il kuntat maana u ni support yaw. Ibra, thank you very much. You're welcome. I wish you the very best. Okay, thanks. Okay, for li Skype anna lil René Rosignosa. Uxek, René tismani? René ijat ġewwa in-Nepal, ġewwa Katmandu. René qed jikteb ktieb b'mod differenti. X'qed tagħmel René hemmhekk? Qed nagħmel daqsxejn ta' ritratti tal-kultura tan-nies li hemm hawnhekk. Suppost ħammulni kulxi ritratt wkoll mill-helikopter ta' Mount Everest,
Impost da xej differenti mis-soltu, Andru. Iva. Ekku, u x'fett ilek tmur Katmandu, ma tistax tmur f'postijiet oħra, għaliex? Għaliex ġewwa n-Nepal? Naħseb in-Nepal huwa wieħed minn dawk il-postijiet li jekk inti fotografu tittiġi bil-fors il-kluri li hawnhekk huma inkedibbli, il-kultura biss iġġennek. Diġġimgħa biss għaw festival. Festival li huma jgħidu la isa in-year tagħhom. Allura għada fit-tempils ħa jkun hemm jgħidhom l-allat kollha li jiġu mill-Indja. Xi 500 bniedem kollha bwiċċhom miżbuħ li huwa parti mit-tradizzjoni li ssir darba fis-sena. Allura ħseb huwa ħin ideali biex jiena nkun hawnhekk ukoll. Rene, dan huwa biss punt. Jiena meta tiġi lura nixtieq mhux biss nistiednek ġewwa l-istudio manki naraw ftit mix-xogħol tiegħek. Inti fotografu bravu, bravissimu u allura jkun il-pjaċir tagħna wkoll nilqgħuk hawnhekk. Ġi nawguralek il-ħidma tajba u mbagħad tkun bla dubju ta' xejn mistieden tal-programm għandi x'ngħid. Insellimlek. Grazie, sellim lilek u t-telespetturi kolla. Grazie lilek. Grazie, René, ħadem f'ħafna postijiet, ikonna ċans il-li nitaqgħu miegħu. Se nifqgħu għal-ftit, riklami, mbagħad se nitkellmu fuq il-Kunsill Lokali. Il-problemi li hemm, id-diffikultajiet li hemm. Il-Kunsill Lokali huma importanti, għandna bżonnhom jew ngħaddu mingħajrhom. Ikkomunikaw magħna permezz tal-Facebook, għamlu like, għamlu share, ibqgħu f'komunikazzjoni magħna. Ftit riklami mbagħad inkomplu. Can you take these? Arira bizzejet. Kien raġuni għara bladar s-sġiet? Hemm raġuni? Ma noqogħdux komdi. Biex ma tintellaqx forsi lura? Alert, biex inkunu alert. Jew biex jifranka. Restorat nifhimha biex titlaħ li ġati il-taqta l-ara sa trid isek.
Iva, Iva. Nibdew. Li dak mhux l-imtarfa. Tal-grazzja hemm għaż-żebbuġ. Nilqakom għal din il-tieni parti tal-programm Ghandi x'Ngħid, issa se nittrattaw il-Kunsilli Lokali. Realtà li għal dawn l-aħħar 20 sena kienet magħna u madwarna, anzi aħna konna ġo fiha. Irrid ngħid li ħafna nies batunna informazzjoni, batunna ritratti, pereżempju hawnhekk se naraw ritratti tal-Grazzja ġewwa ħaż-żebbuġ illi juru toroq li huma problematiċi. Sinjura qalt li llum stess qalt li ma jistax ikun ili Pratikament, għal snin twal nejxa u ekku għadna f'dawk it-toroq. Toroq illi naturalment jisiru mhux biss skoroħ u dan kollu, imma jisiru perikolużi. It-toroq jibqgħu forsi il-pents li jkollu kunsilli jew le. Biex nitrattaw dan is-suġġett, naturalment mhux tat-toroq imma tal-Kunsilli Lokali miegħi għandi tliet kollegi, Pamela Hansen, opinjonista hija ġurnalista, għandha l-website tagħha wkoll fejn hi tikteb il-femit tagħha għal żmien twil ħadmet ukoll f'diversi gazzetti ewlenin. Salvo Malija, personaġġ illi nafu ħafna, personaġġ illi bħalissa timex il-programm ukoll madwarni jippreżentaw jipproduċih programm fuq TVM. Verament sabiħ, verament interessanti, anki jekk ikollu żarbun aħmar, ġifieri fuq dik il-fuċi darba nitkellmu, le għodajtu għal bħalijem. U Karmel Avella li huwa direttur tal-gvernijiet lokali, jina nirringrazzjakom illi ġejtu għaj. X'inhi l-analiżi li tagħmlu? Pemm, inti x'inhi l-analiżi tiegħek li tagħmel tal-Kunsilli Lokali? 20 years kif ngħidu bl-Ingliż, 20 years down the line. Kif tarum? Naqas nemmen li 20 years. 20 sena, naqas nemmen. Għandhom it-tajjeb u hemm il-matant hemm il-pożittiv u hemm daqsxejn ta' negattiv. Naħseb il-pożittiv iktar minn negattiv, però ma nix ngħidu skont kemm ikollhom flus il-kunsilli. Għax hekk inti veru għandhom bżonn isiru toro, għandhom bżonn isiru ħafna affarijiet, imma hekk inti m'għandekx il-flus, hekk ma l-kunsilli m'għandhomx biżejjed skont il-budget tagħhom hu. Irridu jimxu skont il-budget tagħhom. Però interessanti li fil-riforma li se ssir fil-white paper se jkun hemm se jneħħuhom il-wardens bil-privat, for dir il-wardens se jsir for dir il-wardens. Tara pożittiva, di għax kont se nittratta din ix-xi. Naħseb li pożittiva għax lo ħaġa ħajfrankaw qabel il-kunsill li kienu qed jieħdu xi 20% biss għandu jkun jew 30% milli jidħlu mill-wardens, 70% kienu jmorru għall-privat u pija kienu jmorru għall-kunsill li kienu jieħdu veru kważi xejn.
mill-wardens. Vordi li dik naħseb li fil-reforma se tkun pozittiva u li se jittrejnjaw il-wardens, dik naħseb importanti ħafna ħafna ħafna. Għax ġieli ntqajt ma' wardens jien li ma tantx kienu jafu xogħolhom vordiri. Sal fint iddur il-ħin kollu għandek mhux għax fuċċek, jiġifieri m'għandek programm vera sabiħ interessanti u mexxej anke huwa programm ta' kultura għax konna naħsbu li l-kultura tista' tkun. Imma qabel ma toqgħod tagħmel riklami tal-programm tiegħek għax naf x'inhu ġej. Naf x'inhu ġej minnek. Inti x'analiżi tagħmel tal-kunsilli? Jien naħseb li l-kunsill leħol u ħafna awareness fl-irħula u fil-dok tagħhom tal-pajjiż. Jiġifieri n-nies saru konxi x'hemm, ħafna nies. Jiena pereżempju, kieku jiena qed nagħmel dal-programm jiena. X-referenz għandi, fej semmur biex nkunna fuq post. Għedlu bil-Kunsill Lokali, fimt, inħoloq ċertu pride fin-nies, fl-irħula, fl-ibliet. Nis, maħna n-najek, taħna n-najek, biex għamna kienx jem. Ma qabel, di reference point, najdu fuq sekret il-Knisja u affarijiet. Ma jistax ikun inħoloq iktar sens ta' territorializmu, ta' parrokkjalizmu, ġifieri, illi inti tħossok illi. Il-parrokkjalizmu, le, il-parrokkjalizmu kien ħalluħ, jikber ħażin ħafna għalija, il-parrokkjalizmu kien qabel. Ovvijament kienu xidru mal-parroċċa. Imma llum ma bqajniex il-parroċċa. Jiena ma jistax nibgħax kappella noqgħod ħabber rasu mill-kartraz. Pereżemp, jiena mhux se jitkellem fuq it-toroq u hekk, se jitkellem fuq il-kultura. Għax jiena ngħid li ma nistax ngħidu nħobbu l-Malta jekk ma nafuhix, ma jista' tħobb il-ħadd li ma tafux. Imma l-Kunsill x'i jagħmlu fuq il-kultura ma tantx jagħmlu. Ma jiena pereżempju, jiena llum pereżempju ħansal bela għamilha u kont ma Venera ta' ħaddingli. Għassana ma program fuq ħaddik, dawritni, setna f-possiet, għaffajt la' għamon xafom. Għabel, setna fil-problemi, jina, għamin, rajta titkellem ma' uħet raj, u ma' bidwi, għet jitkellmu fuq affarijiet li attivitajt, u għaffajt li zaħi għamlu, jina ħassajta ħagġa. Li għanda mur propju għal-lokalita. Inti, Karm, taħdem kontinuament ma' dawn il-kunsilli, għandhom il-kompetenza biex imexxu? Nsellem li jilek il-kollegi tiegħu telespettaturi u kolleg qed jarawna. Iva, kif qed inti fil-bidu introduzzjoni tajba, il-Kunsill ilhom 20 sena magħna. Jiena nemmen li 20 sena ilu wellidna tarbija. Illum di tarbija għandu 20 sena. Issa kif ħad iżviluppa? Kif qalet ukoll Pamela, hemm restrizzjonijiet jiena nsellem ukoll is-sint kull kunsillira kollha minn hawnhekk. Nifhem li għandhom ċert. Issa settihom xi waħda mela. Jiena qed iżmaksata. Jiena qed ngħid għax semmejna s-sitwazzjoni tal-finanzi. Anke jien bħala kap ta' dipartiment ukoll ingerger li m'għandix finanzi biżejjed biex immexxi. Biex immexxi. Naħseb qas kieku għandi 50 miljun xorta ħanejt li mhux biżejjed. Ma tmurx indired int. Le, ma mhux indired, imma li titqgħod attent huwa mbagħad kif se tqassam dawk ir-riżorsi finanzjarji tiegħek. Illum u Pamela semmit ukoll u anke Salvu rigward il-kultura. Id-dipartiment flimkien ma' segretarjat tal-kultura gvern lokali joħroġ skemi partikulari, jiġifieri apparti il-31.5 million li qassam direttament il-Gvern ċentrali lil Kunsill Lokali, joħroġ ukoll jiġifieri qassam madwar. Joħroġ inizjattivi, ġifri għandek rajna l-feature dwar it-toro, għandek miljon euro, literalment, partikolarment fuq it-toro biss, it-toro li jaqo fil-konfini tal-Kunsill Lokali. Għandek miljon euro oħra parti daw il-31.5 miljon, il-li juma fuq skemi partikolari, ġifri jekk għanna il-lonċajna skema fuq il-kultura, l-lonċajna għaw dal-ħarġranet, il-li kull Kunsill Lokali irid jagħmel attività fuq kultura biss. Per eżempju, skema libreriji. Ma jihdu għadi, jihdu għal il-Kunsilli jamlu, użu minna, jew l-istess nafsu zana Kunsilli. Le, kienem ammont sostanzjali, kważu il-Kunsilli kolla applikaw għal din l-skema tal-kultura. Issa jkunem minn jidibbatti l-ek isma, imma dik l-inizjativa f'dik il-Kunsill hija tajba taqqa taħt kultura jew le. Dik issa biex tal-autonomija, mbagħad li tħalli. Ħanna raw autonomija ma tantx hemm fil Kunsilli. Dik il-problema. Kemm l-autonomija, ħalli ma nitlifiex għax dan huwa element importanti tal-autonomija li nixtieq nittrattah. Però ħalli naraw feature li preparat il-kollega tiegħi Nikol Tabone fejn se tagħtina ftit sfond ta' tliet kunsilli partikolari u l-esperjenza li qed tagħdu minnha. Ħanna raw ftit dan il-feature l-ewwel, mbagħad niddiskutu aktar. Il-kunsilli lokali kemm qed jaħdmu? Qed ikunu effettivi? Bħalissa qegħdin ħażebbuċ ferja li xi darba kienet bandli. Iżda l-kunsill ħall inizjattiva li sebbaħ din l-erja imma kif qed taraw ix-xogħol bħalissa huwa wieqaf. Morna nistaqsu lis-sindku Alfred Grixti dwar dan il-bandli. Kien beda x-xogħol, kien beda x-xogħol u li ġara kien.
minkejja il-pjant li jisiru kollox. Waqt ix-xogħol instab illi kien hemm bżonn jisiru xi modifiki. Ovvjament il-perit inkarigat waqqaf ix-xogħol biex jarġa' jbiddel, ġifieri modifiki strutturali li għandhom x'jaqsmu mas-sisin mal-pedamenti li jiġifieri għax inti ikun minn għalik li hemm mod u mbagħad hemm mod ieħor u allura l-perit ma jridux jieħdu. Ovvjament meta tbiddel il-pjanti ħajżdied il-prezz il-kosti għaw. Jiena ċert li sa l-bidu ta' t-tini ġimgħa ta' Marzu jkun jista' jitkompla x-xogħol. Mhux gostu pjaċir tagħna jiena li kien għalija baqa' għaddej. Morna wkoll il-Mosta Santa Margherita. Dawn it-toroq li laqgħuna. Iżda sibna tabelli li jgħidu li ser jitranġaw. Tabelli li ilhom hemm il-fuq minn sena. It-toroq kif qed tarhom inti. Din naħseb l-arsriq li hawn f'Santa Margherita, sippost għalunna li għandhom isiru, qed isiru x'imkien hemm isfel imma hekk kif qed tara. Dawk it-tabelli li hemm isfel ilhom waħli xi sena u nofs, sakemm naf xi sena u nofs, u ma ġarx ejjum illi dak. Kemm ilhom hekk it-toroq hawnhekk? Ilhom hi. It-toroq għaw darba saru mill-qieħ. Darba xina għaw ili 26 sena notaw. Darba saru, kemm meta ġejna, wara sentej li ġejna jisu għaw, għax għaw jina anke u d-dini. 24 sena, ilome? 24 sena. Dwar dan, is-sindku xejn li Farrugia għaltinna eħ. Il-Kunsill bħalissa għandu proġett ta' 1.5 million euro. 1.5 million euros. Fej qed naħdmu fuq proġett bisħab ġifri l-gvern mal-privat. Fuq il-proġett għandu jikkonsisti fuq il-reconstruction ta' 20 tri. 20, forsi jirna xina namlu 23. Sissa ġamina pal-metlek, diġamina disa, il-ġimad diħla ħankunu edin nibdew il-toro f-Santa Margherita. Nfakkarkom li qabel il-mini ġamilt zewġ toro emmek, maġem il-ġinifej qabel kienem il-bandli, u din il-ġima ħankunu edin inkomplu l-allura il-xogħol li hemm bżonn isir fit-toro ta' Santa Margherita. Nafu f-Santa Margherita hemm isu nof Santa Margherita fejn it-toro huma tajbin, imman il-parti t-isfel li tagħmel mal-wiet u anke il-parti li tagħmel mal-barriera sejrin lejna x-xar dawk it-toroqat li tiġu indirizzati, jiena ħan kunet innesti ċirka 5 toroq f'dil-erja. Morna wkoll il-bandli ta' dawn l-akwati. Bħalissa qiegħda l-bandli ta' Santa Margherita ġewwa l-Mosta, imma kif tistgħu taraw warajja dan huwa bandli bla bandli. Mela aħna m'inniex ħafna li wasalna hawnhekk dal-post, kull minna xi erba' xhur noqgħdu. Però mill-li smajt, speċjalment it-tfal hawnhekk ma tantx għandhom fejn jiġru, però bandli m'hawnx għalhom. Mid-dehra kienu ħafna sturbju, mill-li smajt mill-li qalulna l-ġirier qabel meta kien hawn il-band li għadhom tajbin. Kien hawn xi vandaliżmu mid-dehra wkoll u speċi tkissir qatt ma speċi rbieħ u mbagħad ma jistax ikun kull darba du jsewwu warajhom. U ddeċidew li naħħuhom anke peress ma kinux sejfa x'l-art ma kienx ġifieri l-qab to standard tal-lum speċi bil-foam jew x'qed jagħmluhom mal-art. Mill-li smajt ukoll speċi kien hawn ċertu storbju billejek wara x-xogħol billej għaddej, speċjalment fis-sajf li r-residenti mid-dehra kienu tgergru. Sa dawn mill-li smajna mir-residenti ta' hawnhekk għax aħna kull minn erba' xhur hawnhekk noqogħdu. Dal-erba' xhur ma kienx hawn bandla. Le ilhom naħseb iktar minn sena mid-dehra li naħħewhom. Neħejna il-bandli kollha għax ma kienx hemm minħabba raġunijiet ta' safety, ma kienx hemm skop għal dak il-bandli u ħallejna għal sena ħallejna il-post kif kien. F'sena, f'dis-sena lestejna il-bandli tal-ġnien tal-Gronja de Vas li jiġi fil-bla tal-olja. Qed inħossu li l-era ta' Santa Margherita forsi ma hemmx bżonn nikkonċentraw totalment biex nerġgħu nikkreaw il-bandli li kien hemm daqsa 10 sinilu, ma forsi nikkonċentraw iżjed narfu l-bżonnijiet ta' dik l-erja fejn hemm iktar numru kbir ta' żgħażagħ u forsi nikkreaw post pal outdoor area fejn iż-żgħażagħ jistgħu jiltaqgħu u jitkellmu u speċi jirkreaw ruhom. Ovvjament xi tip ta' bandli ħanamlu għax hemm tfal li jżuru dik l-erja anke min-naħa tal-wej, imma forsi mhux bandli biss.
Irrid niskużaru jgħidlek ma kienx ħażebbuġ dawk ir-ritratti tal-bidu ma kienu l-gudja. Però x'inhi reazzjoni tagħkom? Jiġifieri din hija eċċezzjoni għax naħseb jindaq tagħmlu l-iskema Land Rover żin ġo ċerta postijiet għax hija naċċettabbli, jiġifieri ċerta toroq huma naċċettabbli. Tittarhom kif qalet tajjeb is-sindku wkoll li diġi għamlet disa toroq, issa tgħid li isma' aħna l-fiċer. Mhux għamlithom u għamilhom il-Kunsill. Għamilhom il-Kunsill, le għamilhom il-Kunsill aħna ġifieri u blajnuna wkoll tal-Gvern ċentrali bdew kispjegajt fil-bidu il-finanzjament li jiena taw diretti. Iżda aħna ma rridux naraw id-disa toroq fil-fatt li rridu napprezzaw għaliex warihom hemm ċerta xogħol amministrattiv li da jkollok inti titoħroġ tender, jaf ikollok persuni li jappellaw, allura trid tistenna terġa' tistenna żmien, imma madan ukollu dawn skużi, ġifieri il-poplu jkun qed jesiġi li jiena nkun rrid nara triq l-esta. Tajjeb illi rridu naħsbu issa nkunu iktar proattivi illi t-toroq flok inħalluhom jiġu f'dawk l-istat. Jekk hemm bżonn nagħmlu resurfacing, ikolna perjodu ta' żmien fej kull sen tgħid tliet snin nagħmlu resurfacing mill-ewwel biex qatt ma nerġgħu niġu f'dak l-istat ta' toroq. Diġà bdejna diskussjonijiet biex naraw kif nistgħu naħdmu l-quddiem. Ovvjament il-prezzijiet li jkun talbek persuna li jkun ibbidja tender senilu sa dis-sena jkun diġà olew l-affarijiet, allura jaf inti l-budget tiegħek ikun iktar ristrett. Però t-toroq ġeneralment li jsiru huwa it-toroq prinċipali jsiru. Mbagħad it-toroq ta' wara kulħadd jinsihom. Il-prinċipali li jagħmel il-Gvern u xejn. Għandna żewġ tip ta' toroq. Ġidok it-toroq li u taħt il-Gvern ċentrali jieħdu ħsibhom it-transport Malta, allura dawk isiru mill-fondi direttament. Ma vera, eġ ċentrali. Ġara drabi t-toroq sekondarji. Eżatt, tmur. Toroq li u fil-konfini tal-Kunsill li hija responsabilità tal-Kunsill mbagħad. Li hu jrid jagħmel il-Kunsill. Hemm Kunsill titkellem fuq l-awtonomija. Għaxin hi xi importanti. L-awtonomija tinkwetani għax l-ewwel ħaġa jew se jkollok ma jkollokx il-partit involuti fil-Kunsill. M'għandhomx ikunu involuti. Jiena nippreferija kikumu mhux involuti, għax dejjem ikun hemm agendas meta jkun hemm partit politiku. Diffiċli xi kif preżenta l-banda kultant ikunu involuti indirettament il-partiti? Iva, forsi indirettament, imma almenu mhux ma jkun hemmx daqshekk issu puppets on a string li jgħid il-partit il-Kunsill irid jagħmel. Jekk il-Kunsill ikun pereżempju iktar ikun aħmar mill-li blu. U hekk il-gvern issa għandna gvern aħmar. Kif jiddeċidi l-gvern? Per eżempju, ħantik eżempju. Ma tistax issolvi għadha. Le, ma tista' għaliex le. Per eżempju, ħaġa tal-gvern. Il-taslima, il-Kunsill ta' taslima għamlu resident parking u l-gvern iddeċida li le, ma tistax tagħmel resident parking il-Kunsill ta' taslima. Taslima mhux taslim iżi biss. Le, x'għandu x'qasam il-belt tal-beltin biss. Skur li ħażin ukoll. Imma skużi, ma l-belt ta' tam hemm residence parking. Għawdex hemm ukoll residence parking. Le, skużi, dispjaċini, Andrew, ma naqbilx miegħek għax jekk inti. Jekk inti tkun m'għandix residence parking. Jekk inti tkun bniedem anzjan u toqgħod jiġifieri ma tistax inti. Parkja viċin ta' Emmijak, ma mux kullħat huwa anzjan, kullħat għandu problemi ta' mobilità. Kullħat, imma għalix għandu jieġi xi ħadd, hemm postijiet u hemm car parks xi kultant f'ċerti lokalitajiet, xi ġifieri, pereżempju meta t-teachers irrabjaw għax ma jistgħux għax se jkun hemm residence parking. It-teachers fil-pajjiżi l-oħra x'jagħmlu? Mhux kulħadd għandu l-istess problema meta jiena mhux imkien ieħor ma nsibx dwejn nipparkja. Salf, kont. Allura se ngħid m'hemmx residence parking għax jien ma nistax nipparkja hemmhekk. Salf, kont se titkellem daqs se jkollna fuq linja wkoll lil Sen Nizamit li kunsillier u enġinier ġewwa Berżabuġa dan qal li t-tanker tal-LNG jista' jikkawża traċedja kbira, anke l-moħħ ftit daqt probabbli daqt ikun fuq linja. Però Salf, inti tkellimt fuq il-partiti li forsi għandhom bżonn jisparixxu ftit mix-xena. Għaliex? Ġej il-partiti ma xi ħaġa ħażina. Jiena naħseb anke globalment. Le, jiena ngħid, x'inha ngħid, intieri ngħidu hija werbu l-partiti, imma in practice mhux se teħles minnhom. Għax kif qal anke fil-każini, anke fid-dajitlu, daw. Jekk inti tkun politikant tkun qed ċertu tip ta' persuna li bil-forsi tidħol. Ma hemm nies li mhumiex fil-politika li jixtiequ jkunu involuti. Jiena pereżempju, jiena kif nitħajjar, imma jiena biex nitxappas ma' partit marriċ. Eżatt, preċiż pali. Perspettiva fuq il-politika mingħajr ma nidħol ftit ġifri.
jina jkollix naqsam 68 kunsill lokali kif ukoll ikolli laqgħat diversi magħhom u anke mal-assoċjazzjoni ta' kunsill lokali kif ukoll mal-assoċjazzjoni ta' segretarji eżekuttivi. Ma tantx ifimni naħseb illi l-parti tista' forsi tista' tkun minn wara di, imma iktar jibdew jħarsu. Iktar jibdew jħarsu lejn lokalità milli lejn l-issue tal-parti. Ma tantx se jżommu mal-partit meta jiġu għall-lokalità. Però meta jkun hemm issues kbar. Finalment il-voti jridu għom minista l-lokalità se ġibu għom il-parti. Maħna rreġajna l-voti, ju. Min għandu l-flus, għattint, Pem. Min għandu l-flus għandu ċans ikbar. Ħanajlek, għax. Dejjem, u għax taw meta kinti. Tanċu ma rappresentanti. Jek inti titħol, jek titla l-kunsill, Andrew, jek inti għandek il-leaflets. Alright, fil-letter boxes, in-nisa jkunu jafu minn int. Jekk għandek il-partit warajk, għandek il-fondi biex tagħmilhom il-leaflets. Ħanieħu, skuża nifti, ħanieħu l-Stanley, għax naf li għandu pen ieħor. Stanley, qed tismani? Iva. Nirringrazzjak u niskuża Royal għax naf li inti titmaġġel. Mistoqsija ta' malajr. Inti għadek issostni illi dal-vapur illi jidħol ġolbajja ta' Marsa xlok, ikun viċin ta' Birżu Abuġa, ikun viċin ta' Marsa, jista' jikkawża dil-esplużjoni, jew kont allarmistent, jew ankun ftit goff fil-kelma tiegħi, jew għaġġib ta' ftit inti. Dan huwa fatt xjentifiku, ċoe illi anka b'sempliċi riċerka fuq l-internet, wieħed isib illi il-ħażna tal-LNG li ħajkun hemm fit-tanker, hija ekvivalenti fl-enerġija. Fl-enerġija, ma rnodu attenti għax in-nies inkwitaw tikkażajra fuq għadi. U x'hekk. F'termini ta' ammont ta' enerġija, mhux ta' possibilità ta' esplożjoni, għax rnodu. F'termini ta' enerġija, ġifieri jekk nikkwota, ġifieri artiklu ġi kwotat f'ġurnal lokali li kwota mill-Hazardous Cargo Bulletin ta' Novembru ta' 2006, dawn taħt subtitle do the met jgħidu there is no question that in terms of base energy this qed jirreferi għat-total ġifieri ta' enerġija fuq dat tip ta' vessel approximates to 40 times that of our representative nuclear bomb. Ġifieri le ma la kienet l-intenzjoni u mhux biex nalarmaw in-nies, il-fatt x-sors ta' enerġija għandek u wieħed mill-fatturi li wieħed jikkonsidra waqt kull risk assessment. Għax anke il-power station għandha ħafna enerġija fiha ġifieri kull ħaġa li fiha l-enerġija anke fejn istorjaw fejn jitlew iċ-ċilindri tal-gas, ġifieri kull post li irdu nagħmlu attenti fejn nagħmluhom, irdu nagħmlu l-prekawzjonijiet kollha, imma 50 bomba atomika u ma ġri jaqtaw nofs l-Europa minn nofs, naħseb jiena daw jislajsjawna. U jekk huwa l-każ. U jekk trid ikkonsidra wkoll li din il-ħażna trid tixel lil Malta, trid tipprovdi l-enerġija għal Malta bejn wieħed u ieħor, ma nafx tliet ġimgħat erba' ġimgħat. Jiena l-kruja ħajmew 10 darbiet fis-sena. Jiena l-krua tiegħu fost kollox iddejjaqni ma insomma sa ma nafx, jiena ma dik il-mostrożità fija n-nifisa darras li għajnejja jintu sejdilis. Nirringrazzjak Stanley, grazzi ħafna ta' dan l-intervent. Il-poplu, in-nies, il-grassroots, u ma aktar viċin tad-deċiżjonijiet issa tħossu li. Mela, u inti jekk għandek imma żomda xejn meta għandek gvern ċentrali qiegħed imbelġ imkien. U xi ħadd qiegħed hemmhekk irraħal miegħek mhux meta jkun hemm meetings man-nies tal-kunsilli. Ma żomm inti qed tajt inneħħuhom le. Ma jkunx hemm. Forsi mhux qed jaħdmu biżejjed lejli imma uwejja ma żomda xejn. Għandhom iktar vuċi n-nies illum. Imma ftit il-vuċi li għandhom hekk inti tmur għand il-kunsill u tgħor. Imma l-Kunsill jmissu. Għalbenu għandek fejt, mur għor. Għabet t-tmur għant il-Ministru. Yeah, you're right, okay, imma l-Kunsill. Enerġa liġu ċentralizzati. Okay, le, minn ixet najtek. Imma l-Kunsill jistaw jamlu iktar. Jistaw jamlu iktar biex ikunem. Imma mħarġa dan nis. Għara kifet jamel il-Gvern, daw il-konsultazzjoni jitkolla li jat jamel il-Gvern. Il-Kunsill mhux qed jagħmel konsultazzjoni. Biex inkunu għandna kollox, il-konsultazzjoni ssir ma nafx 3 mitru, 4 mitru. Ġifieri għandna, irridu npoġġu kollox perspettiva wkoll. Ġifieri iktar mal-poter ikun viċin tan-nies għax in-nies
Imma tiet ikollok konsultazzjoni magħhom dik li qed tipprovanajti. U mhux li jgħalqu f'nofsinhar pereżempju. Imma hemm insomm għandhom rota li jkunu miftuħin il-ġurnata kollha. Da sekonna Kunsill Lokali. Allora raw il-poter tal-Kunsill Lokali x'jgħid ukoll. Isur Nigel Holland tal-Furjana fuq Lajlo FMTV da se noħorġu klib żgħira ma jtajt Karm. Konsenet kemm il-poplu għandu aċċess għall-Kunsill Lokali. Il-poplu il-laqgħat tal-Kunsill Lokali huma miftuħin għall-pubbliku jista' jattendi il-laqgħat li fihom jittieħdu d-deċiżjonijiet. Aktar minn hekk issa l-lonċjajna. Aktar minn hekk issa l-lonċjajna skema wkoll illi dawn se jkunu live stream. Ġifri il-laqgħat tal-Kunsill Lokali nista' nara mid-dar. Ta' kull Kunsill Lokali. Aktar minn hekk aħna qedna lill-Kunsill Lokali tajnihom struzzjonijiet fejn jidhru misma. Dak qed tara biss, Karm. Skużi? Live stream qed tara biss hux. Qed tara biss li ma tistax min tista' tmur tattendi l-laqgħa. Jiena f'newsletter pereżempju tal-Kunsill qatt ma rajt li jkun hemm il-laqgħa. Jiena mhux newsletter għalhekk ridt niġi. Imma kif jkunu jafu fuq newsletters, ħanejdlek. Mela, fuq jiġifieri b'mod elettroniku fuq il-website tagħhom itellgħu l-aġenda mhux aktar qabel minn ħames tiegħim. Imma inti ħad tkun taf meta jmissa l-laqgħa u tkun se tkun taf x'inha l-aġenda fuq il-website. Se tkun taf il-minuti, jiġifieri meta l-minuti inqraw ġew approvati dawk se jtilu fuq il-website. Ukoll ikun hemm schedule of payments, jiġifieri il-pagamenti li jkunu saru, inti se tkun taf kemm nafu fuq dik it-triq, kemm nafu fuq dik it-triq, se tkun taf kollox. Semmejt li wkoll. Imma min m'għandux website x'jagħmel. Issa dak kumpat jista' jmur il-Kunsill Lokali, jista' jċempel jidus ma meta l-laqgħa li jmiss u jista' jindirizzah għal dik il-problema. Forsi bżonna iktar informazzjoni, iktar tarif biex in-nies ikun jafu iktar. Rigward it-taħriġ għax importanti. Tasal informazzjoni diretta li taħriġ interessanti. Semmit għall-Gwardjan Lokali, is-Segretarjat tal-Kultura Gvern Lokali flimkien mad-dipartiment. Se jwaqqaf ċentru ta' taħriġ, mhux biss għas-segretarji eżekuttivi u anke l-impjegati tal-Kunsilli, imma wkoll għall-persuni eletti għas-sindkifiċi sindku kunsilliera. Ġifieri daw ħan nippruvaw nagħmlu illi mhux ġust issa hemm jiena llum direttur jew hemm segretarju parlamentari jew da irid jibqa' ġifieri se jsir fi żmien li ġejjin bajnuna mill-fondi Ewropej biex se jibqa' għaldejjem jekk il-bambini rid. Ħan nisimgħu x'qal issu Nigel Holland. Nigel Holland qed jitkellem fuq Lajlo FMTV, da mhux qed jgħid isma' Waqfu waqtam, għati għajt isma, għendu najtu dali għati sħir ġol Furjana. U għallura mbatem din l-idea li nixxie niżviluppa ftit magħkom jien. Jekk aħniex qed nirrispettaw biżejjed, minn fuq għall-isfessa qed nirrispettaw biżejjed. Dak li għandhom bżonn il-kunsilli u l-lokalitajiet, ħan nisimgħu x'qal. Eħe, le, dik għadna nikkontendu bħala kunsilli aħna t'għandna dritt li nikkonċedu l-permessi jew le, ma da sempliċi mhux qed ngħidu mhux sentuh, imma fil-verità għandna snin mill-bidu tal-Ajlo FMTV li l-organizzaturi jiġu għall-permess huma stess, jiġifieri naħseb waħedha tispjega biżejjed li anki huma stess iħossu ħtieġa li japplikaw għall-permess. Ma tqax fl-ambitu ta' dak li aħna nqisu bħala festi nazzjonali, ċertament li mhix festa nazzjonali l-Ajlo FMTV. Però aħna għandna l-obbligu kbir ukoll li minkejja li nikkoperaw għall-ġitta l-pajjiż nissalvu għall-gwardjaw ir-residenti. Dak kulħadd jaf li Lajlo FMTV ġenera mhux skart għax l-iskart solvejn hija l-problema, nsewwa miraklu kif it-tindif isir tunnellati ta' skart nafsalada nofsinhar tajt hawnhekk kien hawn kunċert taluf ta' nies. Però sfortunatament fl-Lajlo FMTV kien hemm konsum enormi tal-alkohol, kultant kun hemm eċċessi minn nies li jiġu u li impattaw ħażin fuq residenti u aħna għandna obbligu daqs kemm għandna obbligu li nikkoperaw biex issir l-attività għall-ġid tal-pajjiż għandna obbligu gravi wkoll li nissalvagwardjaw lir-residenti minn kemm jista' jkun minn inkonvenjenzi li l-kunċert iġib miegħu. Dan eżempju ieħor, ġifieri kellna ta' Birżabuġa daqs se nitkellmu mas-sindku wkoll ta' Birżabuġa, imma dan eżempju ieħor tal-Furjana illi in-nies tal-lokalità issa timmur bil-kontra hawnhekk ishom laqgħa sedna tu biżejjed kasom da. Issu għamilna l-Kunsill li ma kemm dan qed jgħid isma' noqogħdu attenti hemm ġbien qed tiġuna hemmhekk u jisu jisu ma nagħtux każ biżejjed x'aħsbu. Orajt, forsi għandu ftit raġuni s-sindku tal-Furjana, ma tajjeb li nsemmu il-fatti kollha. Illum għadu kemm tħabbar illi fil-MEPA se jkun hemm rappreżentant mill-Kunsill Lokali li da se jkollu l-voting right, ġifieri kull permess
minn ammont ta' nies imma ma bdejna jekk titkellem fuq il-Kunsill u dan ma jridx illi qabel ma kellna xejn issa se jkunna persuna li se jkun rappreżentant tal-Kunsill illi da issa jekk għandna mingħajr ma nidħol fl-issue tal-ILO MTV jekk għandek xi ħaġa li hija nazzjonali jiena mhux qed ngħid ma ssirx konsultazzjoni ssir konsultazzjoni imma ma nistgħux inżommu attività bħal dik ġifieri mbagħad għalhekk għandu jkun hemm il-Gvern ċentrali illi ma tistax timponi li tgħid isma' attività bħal di ma ssirx għax naħseb hija mhux biss introjtu għalina bħal argumenti aksar fil nies huma panċipati mhux vera. Għax meta rridu meta rridu l-ILOM VMTV ġew għall-Furjana u mhux ġo taqali u mhux ġo ma nafx imkien ieħor, aħna nagħmluh fejn iridu. U niġu nitmelħu mill-Furjaniżi u niġu nitmelħu minn dik il-mara li se nibbumbardjaw la rasa xi tliet ijiem bil-mużika. Titkellem bombardamenti. Ifhimni, ħan għajdlek. Naħseb titta xi xara fl-aġina qegħdin isfej. Ċert, mhijiex ġirja perfetta, però jiena nippreferi l-Kunsill Lokali milli mingħajru. Kif għadna għax, qabel, jekk inti jiena, qabel, jekk semmur ħaddingli, il-min semmur insaqsu ħaddingli. Illum qed imur ħaddingli. Inhu mort l-Islam, il-programm fuq l-Isla, sibt il-Kunsill Lokali, taw li xwibet taw, taw li l-postir. Mort Bormla, mort kullu. Kon qed naqblu li għandna bżonna, mhux qed ngħidu li m'għandniex bżonna mill-Kunsill. Li qed ngħidu huwa there is room for improvement. Oh, dejjem, u da mhux dejjem improvement. Mhux għalhekk ikolna programmi bħal mhux għalhekk għandu naħseb għamlu programm. Jekk kellek tarbija 20 sena ilu llum għandu 20, jekk jien għandi tifel llum għandu 20 sena, irrid narah jimpruvja. Imma ma nistax ngħid 20 għandu esperjenza ta' 40 sena, ejja ntu għom ispazju, ejja ntu għom żmien. Kien hemm xi skandu l-embola, tistennija, u roh jew kien nafsu roh. Mhux qed tgħidlu ma tajbin, ma daw affarijiet. Ħa naraw ħa nisimgħu pjuttost x'qed jgħidilna wkoll is-Sur Joseph Farrugia sindku tal-Kunsill Lokali ta' Birżabuġa. Sur Farrugia nsellimlek. Nsellimlek ukoll. Kif inti? Unsellem il-panel li għandek miegħek. Tajjeb, ora, grazzi ħafna, nirringrazzjak. Fil-qosor ħafna, dil-issue tal-LNG, x'inhi l-pożizzjoni tiegħek? Fil-qosor? L-issue tagħna, aħna dana kaf, aħna l-ewwel ħaġa mhuwiex fil-konfini ta' Birżabuġa, hija fil-konfini ta' Marsa Xlokk. Tajjeb, u aħna dal-vapur ħajkun f'żona imbeda mir-residenti ta' Birżabuġa x'ħajkun qed taħdi l-Mara. Ma dil-laqqas huwa konfini magħna Managol. Li ma jinkwitakx? Le, mhux ma jinkwitani. Għax inti jekk ġejt irrapportat li għad qed inkwitak? Kull vapur li jidħol sa Birżabuġa jiena jinkwitani jew. Le, ma inti għad fuq dal-vapur tkellimt ukoll. Le, ekku, jew ma jiena li dal-vapur, le, mhux jiena m'iniex ngħid ma jinkwitanix, però naġa' ngħidlek hija f'żona imbeda mir-residenti ta' Birżabuġa, taħt il-Mara. Ekku. Aħna dejjem għodin, għajna mal-ministru ma Konrad Nitzi, u minn għawnek għodin sellim, u Konrad Nitzi għodin dejjem batalina, u dejjem nafnat għajnix mio personali, għajna mal-konsulenti ti għaw fil-Power Station ta' Marsa Xlokk. Għodin li aħna dejjem, issa jina dejjem nejt, edin nispennew, l-axħar studiju, l-axħar jitilissa. Umbaħt minn emmet nitkelmu xħajġri. Aħna għanna ħafna affarijiet li huma għar minn hekk għanna l-elemata fil-qalba tal-pajjiż hija perikoluża immens. Din ħadd ma kien isemmija qabel għandna l-ħażna tal-gas, għandna l-oil tanking, għandna s-salvoċjanol fil-qalba tal-ħajjenza. Dan ħadd ma kien isemmihom. Il-Freeport, u l-Freeport ukoll dik il-ħin. Għandna bomba, għandna il-Freeport, ħadd ma jaf kemm tidħol kimika perikoluża f'ġewwa. U ġewwa l-Freeport, ħadd ma kien isemmijna qabel għadi dawn iridu jħarsu li hemm bis-serjetà il-poplu ta' Birżabuġa, il-poplu ta' Birżabuġa dejjem għex. Ma ġejjem bomba, jiena mhix ħanejlek kemm ifsaħħet għall-bomba, imma aħna dejjem għexna ma ġejjem bomba. Il-Ministru Konrad Nitzi hija ukoll il-poplu ta' Birżabuġa. Lit-tankijiet li għandna fil-qalba tal-Lele Malta, daw ħajjit naħew ukoll. Għana jgħidlek, jien fil-fatt, għandi ma memoris biex ta' Birżabuġa x'għattajt fuliti naqbes mill-pont ta' xel dak iż-żmien kon nhom ħafna illum nhom ftit inqas. Però konna hu pjeċir ħafna ingawdi il-Birżabuġa. Ringrazzjak. Grazzi ħafna. Kif ben? Meta konna żgħar inkollu fil-baħar. Ekku mbattux, nbidlu xi ftit. Però din tim oħra li għandi li nixtieq
niddiskuti tikkażajra magħkom hija dwar il-burokrazija. Taħsbu li dan il-mekkaniżmu sar wis burokratik għandhom iċ-ċans li jieħdu deċiżjoni. Se tiżdied il-burokrazija. Se tiżdied. Għandna wkoll il-faxxa tar-reġjuni. Għax se jkun hemm unit issa tal-enforcement. CEO għalih u struttura għalih, vordir il-burokrazija ħad tiżdied, mhux ħad tonqos. Il-burokrazija bżonn juża? Tajt li, efemmi, it's a necessary evil. Jena ma taġobni, xo? Xa, għalek għet insaqseli l-ek, għaxnaf li inti kuku tista taqta dritt. Jena, kun istra taqta dritt f'kollu għaxi ġifieri, imma sfortunatament. Inqas burokrazija, jena. Għana, l-ek meta għandek nejn minn nies, tlieta minn nies dejn xurxin, qed jaħdmu flimkien, ibda jinqalgħu dak tip ta' problem. Qed jgħid ħafna. Il-burokrazija hija issue ħossuha. Żgur li jaxu. Dinja diġitali tal-lum irridu naraw minn fejn tlaqna. Ġifieri l-burokrazija orrajt, meta taraw 20 sen ilu kienet differenti anke aħna konna naħdmu bil-file, il-file trid taddeħan taħdejk jgħaddi mill-għada. Illum għandek l-emails. Ġifieri jienek semmejt li xju tal-mod elettroniku kif nikkomunika aħna mal-Kunsill, ġifieri jekk noħorġu memo aħna dak il-ħin tasal f'dejn il-Kunsill li mhux noqogħdu nibatuha bil-messaġġier f'68 Kunsill Lokali. Ġifieri immaġina inqatt ġifieri mhux qed ngħid li spiċċat. Ma tistax tinqata għall-kollox għaliex imbagħad tkunx qed nifu burokrazija. Biss irid ikun hemm tip ta' komunikazzjoni illi finalment di tinżamm fir-records tagħna. Ġifieri mhux nibatlek l-email imbagħad alla ma mela ħadd ma jaf. Għandna naraw ftit is-sint kif se jgħidu. Għandna klipp qasira ta' laqas minuta. Għandna naraw ftit jgħidu fuq il-burokrazija. Għax din hija element ħafna fil-tmexxija. Le, ma naħsibx dejjem hemm il-possibilità li meta taħloq xi livell ieħor ta' gvern. Bej il-gvern ċentrali ma taqt ma kellna għandna gvern ċentrali u daqshekk u għandna gvern lokali jista' jkun hemm il-possibilità, però fir-realtà ma naħsibx inħoloq livell ieħor ta' gvern lokali lill-poplu bil-kemm jafu bih, dawk li kemm se jeħa reġjuni li naħseb dawk fil-verità ma tantx qed aħallu frott u anzi ħadu xorbu ħafna midħul li kien hemm il-Kunsill Lokali bis-sistema tal-infurzar lokali, però suppost hemm riforma fin-nofs. Nittamaw li daw il-reġjuni jibdaw jaqdu vera funzjoni, għax kif huma naħseb huma bħalissa livell ta' burokrazija żejda. Tistenna li ħajkollok ċertu element ta' burokrazija, imma l-fatt li inti tista' taħdem viċin ir-resident, allura inti tista' taġġel iżjed. Jiena ngħidlek li l-kunsilli huma vittmi tal-burokrazija, mhux faxxa. Dan kumment verament tajjeb li spiċċa bih. Huma vitmi. Għandu raġun. Vera li nofs il-kunsilli u mandred? Ġifieri huma qed ifallu? Tittara, ġifieri jekk inti qed taħdem fuq working capital. Qed jekk xejn vajaw li għajt. Le, ma sax nedlek kif vajaw li għax għamet li mistoqsija li rid ngħid isma' għaliex jekk jiena pereżempju jekk jiena għandi lowm mal-bank u jiena għandi dar li qed nibniha hija differenti. Jekk jiena għandi lowm mal-bank għax insiefer spiss għax noħroġ kuljum, dik allura iktar mhux iktar dik tinkwetani, ma tinkwetanix minn għandu bini l-li ġifieri tittara. Jekk jiena mort nixtri villa u m'għandix flus għaliha, naħseb inkun żbaljat anke jekk imur nġib il-flus mill-banku. Iva, imma hija differenti jekk jiena l-flus tiegħi qed nonfoqhom f'safar fikel barra u affarijiet hekk jiena qed nagħmel differenza bejn indirett u indirett. Hemm pont politiku wkoll, hemm pont politiku. Għax hekk kunsill ma jonfoqx il-budget kollu tiegħu, meta jtiġi l-budget li jmiss, jtuhom inqas. Jekk inti kollok il-budget overdrawn, għandek ċans li tuħu iktar flus. It is, it's a political strategy. Il-funzjoni kif tinqasam. Dik fid-dipartiment tal-gvern. Fil-Kunsill Lokali, kif jinqasmu l-finanzi u stabbilit fil-liġi. Issa ikunu x'indired jew le, jekk ikollhom bis-surplus, is-surplus iġorru magħhom għas-sena ta' wara. Imma jekk ikunu jekk ikunu indired huma l-Kunsill Lokali il-mod kif jifinanzja kull Kunsill Lokali għandu accounting tal-ieħ b'mod professjonali. Huma jiġu awditjati min-National Audit Office, ġifieri laqas jidħol id-dipartiment, ġifieri hawnhekk fejn hija l-awtonomija, ġifieri qas jidħol id-dipartiment fuqhom biex jara da, hemm l-Awditur Ġenerali. Jekk ma jofqux jekk ikollhom surplus, jekk ikollhom iva jaqbandhom, però il-Gvern ċentrali se jgħid mela daw tajnihom ħafna flus aħna l'għandhom surplus. Temmen bit-teorija li meta jkollok gvern nazzjonalista il-Kunsilli Nazzjonalista jmur aħjar, gvern laburista gvern il-Kunsilli Lokali jmur aħjar? Jien onestament ma tantx insegwi hawn l-affarijiet, ma rridx ninkwieta. Ma tiċċans sal li veru, immaġinaw. Ora, ħanieħdu biex nikkonkludu, ħanieħdu feature għasir imbagħad niġu lura biex inselmulkom. Saret skema interessanti ħafna l-A+ Accessibility Scheme, għandna kumment tal-Onorevoli Franco Merċiqa u mbagħad nidħlu lura u nikkonkludu.
dal-program ta' A+, ta' Accessibility Plus, huwa immirat biex itejjeb l-accessibilità fil-lokalitajiet tagħna. Huwa immirat biex jistimula s-settur tal-privat flimkien ma' local councils, ma' businesses oħrajn biex jagħmlu proġetti li bihom itejbu l-accessibilità għal persuni vulnerabli, għal persuni b'diżabilità, u hekk inkunu nistgħu ninkluduhom aktar fis-soċjetà tagħna biex jipparteċipaw aktar fis-soċjetà tagħna. Naħseb illi sar ħafna xogħol tajjeb illi l-accessibilità tiebet, però abba għandna ħafna x'isir. U għalhekk l-iskema hija mmirata biex ikollok a multiplier effect biex inti bl-ammont ta' flus li aħna allokajna għal dan il-programm inkunu nistgħu jkollna aktar investiment fil-qasam tal-accessibilità u bekk inkunu nistgħu ngħinu il dal-persuni b'diżabilità. Dawn huma l-iskemi, Karm, li kont qed titkellem fuqhom, u l-ewwel tip ta' skema partikolari. Ekko, li tinċentiva. Din hija skema partikolari li fija qed tgħid mhux biss il-Kunsill Lokali għandu jkollu il-binja tiegħu ta' Kunsill Lokali li tkun aċċessibbli immanka il-postijiet kemm jista' jkun kollha. Jiena nixtieq illi m'iniex jiena favur ħafna dawn l-iskemi, imma jiena jalla din l-iskema ma tibqax teżisti. Għaliex jiġi kull ikra aċċessibbli. Li nistgħu naslu minn punt A l-punt B mingħajr ebda diffikultà. Pamela Hansen ringrazzjak bħal dejjem. Spiċċajna, spiċċajna, irridu nagħmlu talba l-iktar ħin. Fuq il-ħmiex tal-klib, per eżempju. Salvo Malija, Carmen Abella. Ir-rebbieħ huwa hija Carmen Abdilla tal-prodotti Matisse, bqgħu għamlu like għaliex dak ifisser li tiġu biċ-ċans li terfgħu aktar rigali. Insellmilkom. Għandi xi ngħid jirringrazzja lil Beauty Culture Group bil-prodotti Matisse u Stageline.